Il-pressjoni fuq Bernard Grech u d-dikjarazzjonijiet ta' dħul tiegħu komplet tiżdied. Dan wara l-istħarriġ mill-Gazzetta Torċa li sar flimkien ma' Aġenzija ta' Riżorsi Umani dwar il-pagi tal-avukati għajjem mistoqsijiet kbar. Is-sena li għaddiet, il-kandidat għal kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech iddikjara dħul ta' 28,970 euro. Madankollu l-Aġenzija Castile Resources spjegat li avukat li għadu jilħaq jaqla paga ta' bejn 20,000 u 28,000 euro. Dan fil-waqt li avukat bl-esperjenza ta' Bernard Grech huwa stmat li jdaħħal bejn 60,000 u 70,000 euro f'sena. Diskrepanza ta' aktar minn 40,000 euro meta mqabbel ma' dak li ddikjara Grech. Saħansitra fi żmien ta' pandemija, ditta lokali ta' riżorsi umani għal avukat b'esperjenza ta' 3 snin biss qed tirreklama xogħol b'salarju bażiku ta' bejn 33,000 u 35,000 euro. Għal avukati b'aktar esperjenza din iċ-ċifra titla' għal bejn 55,000 u 62,000 euro f'sena. Madankollu l-mistoqsijiet ma jefqux hawnhekk. Esperti finanzjarji mal-istess gazzetta nnutaw ukoll kif 5 snin il-paga ta' Bernard Grech naqset minn 37,500 euro għal 28,790 euro. Dan meta fl-istess perjodu avukat li fl-2014 iddikjara dħul bħal dak ta' Bernard Grech sal-2019 il-paga żdiditlu bi 11% jew b'4,000 euro. Anke avukat mal-gvern li għadu jibda fl-aħħar 5 snin ra żieda ta' 3,000 euro fis-sena. Għal Grech il-paga naqset bi 8,710 euro. Fil-fatt l-analisti finanzjarji komplew jispjegaw kif din id-diskrepanza kbira kienet isseħħ biss jekk avukat titnaqqaslu l-iskala tiegħu bi 3 gradi f'5 snin. Dawn il-mistoqsijiet qed iqajmu wkoll suspett fl-annijiet wara l-kandidatura ta' Bernard Grech għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif il-kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista s-sena l-oħra kienet tinvolvi pakkett ta' 48,187 euro. Bekk jekk Grech jirbaħ l-elezzjoni tal-kap jfisser li ser iżid il-paga tiegħu b'66%. Il-mistoqsijiet imorru wkoll lil mid-dikjarazzjoni ta' dħul ta' Grech fl-2019. Fl-2009 Bernard Grech iddikjara dħul ta' 6,500 euro, meta l-paga minima nazzjonali kienet ta' 7,616 euro. ċifra li skont analisti finanzjarji hija inspjegabbli meta wieħed jieħu in konsiderazzjoni l-esperjenza li kellu Grech bħala avukat. L-istess għall-2015, meta Grech iddikjara dħul ta' 15,000 euro f'sena. Dik is-sena avukat li jagħti biss għajnuna legali fil-qorti kien jitħallas minimu ta' 16,666 euro sa 19,113 euro. Madankollu fid-dawl ta' dan kollu, Bernard Grech waħħal fil-Partit Laburista għan-nuqqasijiet serji tiegħu. Imħasseb u perpless għaliex nammetti li stajt kont aktar attent billi din is-sitwazzjoni ma tiġrix. Intom tifhmu illi il-Gvern, il-Partit Laburista ma juhux pjaċir li jara li nersaq lejn il-politika.